Id-dejn tela l-50,000. Jien ma nħobbx min jaddiż minn bija. Għalhekk ġejt jien personalment. Għandek 24 sija biex tħallas id-dejn. Jekk le? Dik li kontent. Użura blaħnina. Trini nurik iżjed? M'hemmx għalfejn. Imissa spiċċa kollox. Inta tinna li dik il-ħajja ntemmet. Ma kif intemmet, kif? Sewwa li nurikom. Ma tridu tiftakru li kienu l-aġenti tiegħi li jgħixu l-aħħar ġimgħa ta' ħajjitkom, intom hekk kontu tmutu. Mingħajr it-tama li tgħaddu minnha. Konna nibqgħu sejrin dritt fid-Dipartiment tal-Eternità. U x'sawwat nifhem jien. Qed nara li bdejtu tifhmu sew.